Avviż legali ġdid ser ikun qed jagħti l-opportunità għal estensjoni ta' 65 sena lil dawk li għandhom ċens kummerċjali mal-Awtorità tal-Artijiet jew l-Uffiċċju Konġunt u li jiskadi wara il-31 ta' Awwissu 2025. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg flimkien mas-Segretarju Parlamentari Chris Agius kif spjegaw li din l-estensjoni hija applikabbli għal dawk li jagħtu prova ta' attività kummerċjali li se tagħti valur miżjud lill-art fis-snin li ġejjin. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet James Piscopo qal li dan il-pass huwa fl-ogħla interess tal-Awtorità li hija responsabbli mill-aħjar amministrazzjoni tal-proprjetajiet kollha tal-Gvern. Dan apparti li permezz ta' din l-opportunità qed tiżdied il-fiduċja fin-negozji Maltin u Għawċin u qiegħda wkoll tevita li l-proprjetajiet tal-Gvern jitħallew jiddeterjoraw. Fil-fatt il-Ministru Ian Borg qal li dan huwa gvern determinat li jara l-art pubblika tkun qed tintuża bl-aħjar mod possibbli. Fl-istess ħin konvinti minn dak li qed nagħmlu u rridu li jkun hemm iżjed investiment fuq l-art tal-poplu u l-art tal-poplu jistenna li jkun hemm il-prezz xieraq imħallas għaliha u l-iżvilupp li jirrispetta l-liġijiet u l-policies tal-pajjiż. Intant is-Segretarju Parlamentari Chris Agius qal li permezz ta' dan l-avviż legali individwu jew il-kumpaniji li ser inidu dawn il-proġetti ġodda ser ikollhom serħan il-moħħ li l-post fejn ser ikunu qed joperaw dawn il-proġetti ser jingħata b'konċezzjoni ġdida.